Joseph Tabone ta' 53 sena nata l-ħelsin mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati li xtara diamanti misruqa li ma' valur ta' diamanti jammontaw għal aktar minn 10,000 euro. Fil-qorti nstema kif dawn id-diamanti kienu nsterqu bejn it-8 u d-9 ta' Ġunju li għadda minn Carmela Zoppardi mill-Imsida. Instema kif Zoppardi ammetta li kienu li serq dawn id-diamanti u huwa kopera mal-pulizija fejn qal li kien bieħi diamanti lil Tabone. Tabone sostna li huma kellux idea li dawn id-diamanti kienu misruqin u fil-qorti l-imputat der fiżikament ixxukjat tant li l-maġistrat qaltlu biex ipoġġi sabiex ma jtiex ħass ħażin. One News jinsab informat li meta l-medja rrapportat fuq dan il-każ ġimgħa ilu, kien qassis li resaq lejn il-pulizija f'dawn id-diamanti sabiex jirritornahom. Kien minħabba fek li d-difiża sostniet li l-imputat ma kienx hemm bżonn li jitressaq il-qorti bħala akkużat. Fil-qorti d-difiża appellat għal ħelsin mill-arrest li ma talba ma sabet ebda oġġezzjoni mill-prosekuzzjoni. Minkejja dan il-prosekuzzjoni talbet li l-imputat ikun soġġett ta' xi kundizzjonijiet tal-qorti. Il-Maġistrat Joseph D'Amico li laqet it-talba tal-ħelsin mill-arrest fuq depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 8,000 euro flimkien ma' xi kundizzjonijiet fosthom li ma jistax isiefer. Abdul Nasir Ali ta' 25 sena mis-Sirja baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li vvandalizza diversi vetturi u ħwienet fil-Mellieħa fl-20 ta' Ġunju li għadda. Fil-qorti nstema li l-pulizija rċevit rapporti ta' persuna mixja fit-triq fil-waqt li tivvandalizza vetturi u ħwienet fil-Mellieħa li ma rapporti ta' ukoll deskrizzjoni tar-raġel. Meta l-pulizija waslet fuq il-post ġie arrestat l-imputat, hekk kif dan qabel ma' deskrizzjoni tar-rapporti, l-imputat wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi iżda d-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Żagħżugħ ta' 18-il sena jingħata sentenza ta' probation, hekk kif ammetta li meta kien għadu minuri, għamel rapport fals mal-pulizija li kien abbużat sesswalment mit-tabib tiegħu. Fil-qorti nstema kif wara inkjesta ma kien hemm ebda provi ta' dan l-abbuż, iżda żagħżugħ kellu relazzjoni konsenswali mat-tabib. Il-ġuvni ammetta li dan kien rapport fals li prova jiffalsifika l-provi u li kien taħt l-influenza tal-kannabis. Il-qorti wissiet li żagħżugħ li kellu trobbija diffiċli li t-tabib seta' jaffaċċja konsegwenzi serji. Il-maġistrat ordnat li żagħżugħ ikun suġġett ta' rapport kull 6 xhur u li ma jkollux kuntatt mat-tabib u jekk jikser dawn il-kundizzjonijiet jingħata sentenza ta' 2 snin ħabs u multa ta' 7,000 euro. Jason Mifsud ta' 45 sena u Joseph Aquilina ta' 50 sena mill-Rendi ma nstabux ħatja li bitraskuraġni jikkaġunaw ġrieħi gravi lil żewġ żgħażagħ. Huma kienu mixlija li fl-2015 ħallew lob tan-nar fl-għalqa li kawża tiegħu seħħ inċident. Fil-qorti il-Maġistrat Joseph Mifsud tagħmel appell lill-organizzaturi tal-festi biex jaraw li jkunu organizzati sabiex dawn il-festi jsiru b'mod sigur u każijiet bħal dawn ma jirrepetux ruhom. Qalu wkoll kif hemm bżonn ta' kampanji edukattivi biex dawn l-inċidenti ma jerġgħux isiru. Il-qorti nnotat li l-prosekuzzjoni ma resqitx biżżejjed evidenza biex tipprova li n-nar kien għall-festa tal-Mulxar u mhux ta' Sannat, u għalhekk ma kienx hemm biżżejjed provi biex iżżomm lill-imputati responsabbli għal ġrieħi taż-żewġ żgħażagħ.